DM con presente call center web, jina ġifi personalment nixtieq nirringrazzjah minn qalbi tal-appoġġ li dejjem jagħtina. Naturalment l-appoġġ li jagħtikom għaliex intom qiegħed tippruvu, għaliex fejn naf jara l-ħidma tagħkom sfiegħa kif jgħidu bil-Malti. L-inkoraġġament minn għandu dejjem jiġifieri kellna u aħna ta' dan aħna dejjem nirringrazzjaw minn ħadna. Jiena nixtieq li inkompli miegħek, però forsi l-aħħar żewġ kelmiet, l-aħħar jista' jkun ukoll appell liż-żgħażagħ li qegħdin jarawna li kif dejjem ngħid iż-żgħażagħ Malti, meta ngħid Malti naturalment ukoll. Ma mpinġuħx ħażin kif wieħed jista' jimmaġina għaliex il-ħażen dak kollu li jikrah jagħmel xi fil tal-ħoss. Imma intom żgħażagħ bħalkom nsibhom f'kull festa. Tagħtu wkoll l-appoġġ tagħkom kif jixraq lill-festa. Jiena l-appell, l-aħar appell hemm xaż jiena nixtieq nirringrazzja il-kumitat tagħna ta' żgħażagħ tal-għajnuna li tawna f'daw il-jiem tal-festa. Aħna daqqilna dejna mhux ħażin. Nirringrazzja ġifieri li wkoll ħareġ temm tajjeb għax dik għalina hija vera importanti. U minn hawn nixtieq nagħti l-appell tiegħi biex daw li hawn preżenti jieħdu pjaċir magħna kif nagħmlu aħna f'kull sena fil-festa tagħna ta' San Giuseppe. Iktar żgħażagħ li naqdu magħkom. Nirringrazzjak Ivan Giusti, il-chairman tal-grupp żgħażagħ Giuseppini Rapti. Grazzi ħafna u nixtieq ukoll fisem Mario, fisem direzzjoni tal television. Festa tajba, festa mill-aħjar, festa mill-incidenti, festa kif tixraq ukoll lill-kultura tagħna. Poplu Malti dejjem ħab dawn il-funzjonijiet. Jiena Charles, nixtieq nirringrazzja lilek u l-kru kollu ta' Net TV li tagħuna din l-opportunità u ġejtu tingħaqdu magħna fil-festa tagħna ta' San Giuseppe tar-Rabat. Grazzi ħafna Van, grazzi ħafna. Mela Mario, mill-li nista' nifhem inti tagħmel bħal, ħabbej daġen ukoll. Naturalment. Għaliex in-nies jarawna ħin kollox veru wieħed jipprova jagħti wkoll il-dritt. Il-mini kwaħt intervistaw biex ikonna aktar affinita. U issa naraw l-statwa ta' San Giuseppe li ħalliet il-pavaljon u l-bankun u ris għadejjem iktar biċin tana biex naraw ħirġa minna u t-tijoħa. Għalissa l-banda ċittadina King Zone ċaħle t-iddu illu n-salmulek innu illi t-insana jara il-missera minn mindu n-kiter. Għedek izberita n-sejt il-kompozitur tijaw. Tal-tatek niftakħar kun nistanaddi hukur l-semmija, għedek s-fotodritar. Naraw da xej, il-mod li bieħ toħroċ l-istatwa minn l-Knisja ċal, bif relativament sajr, għedek naraw l-istatwa propju illi t-tbaxxa u ċertament issa il-briju tan-nies prezenti jilħaq il-qofol tijaw meta l-istatwa n-treffat il-fuq. Taħt il-bib il-maġġur tal-Knisja ta' Ġesu. Ċertament li San Giuseppe fir-Rabat mhuwiex nieqes la mill-imħabba u laqas bl-entużjażmu ċans inhu tajnieh matul dawn il-jiem ta' preparamenti għal din il-festa u llum qegħdin naraw il-qofol ta' dawn il-preparamenti li saru. Tajjeb mill-li rajtu illi issa li għadi tiskadhom ma ħarġiet fil-purċissjoni mimħabba li kien. Għamel maltempu dis-sena kien hemm il-biża' li kien hawn ripetizzjoni tal-maltemp ta' sena oħra. Imma għalhekk jgħidu li aħjar ikun hemm maltemp fil-bidu kif kien dal-għodu u fl-aħħar nispiċċaw ftoma tajba. Nixtieq hawnhekk il-qadab dil-okkażjoni biex insellem lill-telespettaturi, lill-anzjani, lill-morda u dawk li ma jistgħux ikunu preżenti magħna. Dawk kollha li għal xi raġuni oħra ma setgħux jitilgħu ir-Rabat biex jassistu fiżikament għall-festa ta' San Giuseppe. Festa devota, festa li hija waħda mill-ftit li baqa' fix-xitwa. Festa li niftakarha kienet mandata mal-lum baqgħet ukoll festa pubblika. Ekku l-isqof Monsignor Silvestro Magro li għad żomm mill-ostensorju bil-tifkira ta' San Giuseppe li se jkun iċċelebranti ewlieni qiegħed iċċelebranti ewlieni ta' din il-purċissjoni u ftit ilu wkoll smajna l-sparaturi il-kaxxan fernali jew kellha indikazzjoni tal-murtali li huma preparati mill-kamra tan-nar. 17 ta' Marzu. Bil-fatt nselmu wkoll il-ħbib tagħna li jaħdmu nar fosthom il-Joseph Toma, l-war president li ma setax ikun magħna l-intervisti
من هبا اللي كيف قال لنا يكون اياد يحرق المرتال نسمعوا الكشف فنالي ما نستعرش نراواليش ادا فتت البوت منا اما نحسب اللي تسبت الدوري يستاو كل يطلو في الفيرتو تال فستا باللي يسمعوا وكل تانت يسمعوا كل جاتسي على الدريزيوني تا شنسوري قولي ات يبروفا يسرع شيشينا يوتني من المرتالي تال كشف فنالي folla immensa fi toro ta rabat li timla kurrokina leo palissa kena bċitta li problemi biex jisibu ruħna maqtuajna lina għalix ma stajnix konna nisma għanam għabba esiġenzi tekniċi u ma nringrazzjaw għal-kooperazzjoni li sibna għunek rabat Bizzejet najdu li saftit hi għabel maħġi rivoluzzjoni u għed minn li xilu ġibinna għabel għunek biex jaqta il-folla jew il-miġġema minna lill ikunu jistgħu fejnaf jiġu hawnhekk u jinvadewna. L-entużjażmu ċas ta' kull meta mmorru xi festa, ili min, kwalunkwe post li morru jippruvaw jagħmlu mill-aħjar li jistgħu dawk li jorganizzaw din il-festa biex aħna jkunu jistgħu naħroġu l-aħjar tal-festa. Organizzazzjoni perfetta u hawnhekk m'għandix biex insemmi l-kooperazzjoni illi. Rajna mill-daw kolla li għandhom sem dritt fil-festa. Palissa għed nisimaw lill-banda ċittadina King John għed id-doq l-indu popolari ta' San Giuseppe, kompożizzjoni ta' Sur Mast Carlo Diakono u il-versi meta wieħed ikantom huma tal-Patrick Armelitan il-professur Anastasio Kuxtil. Il-banda għandna l-kor ta' San Franġis tal-Ħamru. Però awoko l-folla li naturalment inna qatt ma ħawal xi popolarità tiegħu teċċella fil-parteċipazzjoni ta' dawk kollha li qegħdin hawnhekk li jafgħu bl-amen. Nsimgħu l-innu nħallu lilkom tisimgħuh ukoll din l-atmosfera sabiħa tal-festa mal-kien. Smajna
l'inno popolare di San Giuseppe, Maruf Sewa Marabtino, anche da prima da volta di San Giuseppe, musica da Sul Mast Maruf Qual Carlo Diacono, versi dal professor Pace Carmelletan Anastasio Cuschier. La statua ha letto il postaggio di Pelmaggio, ho detto il rotto tal processione e tardi mentre San Giuseppe tardi bisuit il casino al banda della Dam di sera al Odim Sant'Ustin Toros piazza Tassa Aia tardi mentre San Paolo e Tinzel Tahlar per quando l'occasione a tardi Narawa o con Narawa.